Il-poplu Malti u Awċi qed ikompli jħoss l-impatt tal-għoli tal-ħajja, speċjalment iż-żgħażagħ u daw kollha li jridu jixtru l-proprjetà tagħhom. L-aħħar statistika uffiċjali turi kif fir-raba' kwart tal-2025 l-indiċi tal-prezzijiet tal-proprjetà residenzjali kellu żieda ta' 6.1% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2024 u għalhekk dan ifisser li f'sena waħda biss il-prezzijiet tal-bini residenzjali żdiedu b'6.1%. Dan ħareġ minn rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera wkoll kif l-indiċi tal-prezzijiet tal-appartamenti u l-indiċi tal-prezzijiet tal-mażonezz kellhom żidiet annwali ta' 6.2% u 5.3% rispettivament. Il-prezzijiet ulew ukoll anke fuq perjodu ta' 3 xhur, hekk kif il-prezz tal-proprjetà residenzjali reġistra żieda ta' 1.3% meta mqabbel mat-tielet kwart tal-2025. Turija ċara ta' kemm diffiċli biex iż-żgħażagħ jixtru l-proprjetà tagħhom u jkollhom post fejn ikunu jistgħu jibnu familja. Diffiċli wkoll għall-individwi li jkunu sabruhom f'sitwazzjoni diffiċli fiż-żwieġ tagħhom u jkunu jridu jiċċaqalqu lejn proprjetà oħra. Dwar din il-paga tal-prezzijiet tal-proprjetà, il-Partit Nazzjonalista kemm il-darba talab lill-Gvern biex ipoġġu madwar mejda flimkien ma' stakeholders u professjonisti sabiex jinstabu metodi li jkunu ta' sostenn akbar għal koppji u daw kollha li jkunu qed ifittxu proprjetà. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista diġà preżenta l-proposta ta' Child Trust Fund li żgur ikun ta' għajnuna kbira għal daw kollha li meta jilħqu l-età adulta jibdew ifittxu l-ewwel dar tagħhom.